Fit-taqsima marittima tal-Forzi Armati ta' Malta ġew installati tankijiet tal-ħażna tal-fuel li permezz tagħhom l-opri tal-baħar tal-Forzi Armati se jkunu jistgħu jingħataw il-fuel. Il-proġett jinkludi wkoll sistema ta' filtrazzjoni, pompi u sistema li twassal il-fuel saħdejn id-dajjes mal-moll. Il-Kurunell Robert Vella qal li grazzi għal dan il-proġett, il-Forzi Armati ta' Malta se jkunu jistgħu jaqdu dmirijietom fuq il-baħar f'ħin qasir. Aħna kellna ħażna żgħira ta' fuel, għal daqstant konna niddependu fuq kontratturi biex ituna l-ammont ta' fuel li konna bżonn f'operazzjonijiet itwal. Illum il-ġurnata għandna faċilità illi ittina sostenn iktar fl-operazzjonijiet tagħna minħabba din il-faċilità li għamilna. Fit-tnedija ta' dan il-proġett, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela qal li sal-aħħar ta' din is-sena l-investiment fit-taqsima marittima tal-Forzi Armati se jkun il-aħħaq total ta' 10 miljun euro. F'dan il-proġett partikolari qed isir investiment ta' 1,700,000 euro. Allura dan investiment qed isir biex propju dejjem insaħħu din l-iskwadra biex ikollha asset aħjar u aktar siguri li taħdem bihom u anke biex nassiguraw is-saħħa u s-sigurtà tal-istess soldati u tal-istess forza waqt li l-qadi ta' dmirijiet tagħhom. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-proġett kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Ian Borg li tenna l-impenn ta' pajjiżna biex jinġibu aktar fondi għall Forzi Armati ta' Malta.